meta kont fi private school kont inħossni ħuta barra mill-ilma, ximbilli kellna l-flus biex nkun f'private school xorta kont inħossni, like it-tfal kienu actually saqsuni fejn mammukom missierek. Li niftakar eżakiet kont battu għattilhom missieri mejjet u għammi issifar ħafna fuq xogħol. Għax nanna kienet tiġi l-parents day tiegħi. U it was a question li nkollu tiġi mistoqsija. Jiena twilit growing up, jiena missieri ma kienx preżenti f'ħajti, mhuwiex preżenti f'ħajti. Fl-ebda punt. Fl-ebda punt. U meta eżempju anka tkun għadek tfal jibdew jitkellmu fuq kif isiru tfal u daw l-affarijiet u jiena meta qalu li bil-fors jridu jkunu maraw raġel kont bqajt immer il-tifla niftakarni ċar din idra leha mhux bil-fors u ġifieri mbagħad mort id-dar like saqsejt in-nanna qalt li huwa bil-fors jrid ikun hemm raġel, ġifieri kien hemm ħafna daw it-traumas u daw il-ġen ġo moħħi li tipo what the fuck is happening taf kif. L-iskola kont fil-primarja kont imdejqa ħafna, like dejjem moħni fil-mami, għaġili tlaqt il-mami d-dar, like ma kienx tkun f'sikkita u kon noqgħod ninkwita fuqha. Kont nibża x'ħansib id-dar wara li nasal għax nanna u l-mami kienu jargumentaw ħafna. Imma parti li saqsuk isma' fejn u l-ma fejn u l-pa, għalfejn għandna dejjem Parents Day. Kellek ħbieb? Kelli, imma jien qatt ma rrid il-ħbieb jiġu d-dar tagħna. Intendi. So, jisek meta t-tfal dejjem jistidnu kuma ma tmurx qatt ma tistidinhom kelli tfal li kienu jisom jidulek int qatt ma tistidinni d-dar tiegħek. So, niftakar anka darba. Ma jisom għax ħadu għal-jom, ma kienux immarginalizzawk għax kienu jafu li l-mami hija drug addict, per eżempju. Le. Qatt ma ġerraħ dik it-tip ta' marginalization. Il-private school le, għax konna l-bot minn fej konna ngħixu, aħna konna ngħixu ħaltarxien. Imma d-dottrina ta' ħaltarxien kien hemm tfal li ma kienu xilabu miegħi specifically għax il-mami tiegħi hija drug addict għax kulħadd kien jaf l-istorja ħaltarxien. So kien hemm tfal li ma kienu xilabu miegħi għal dik ir-raġuni. Sewa, u l-allima? L-allima nemmen meta kont speċjalment jisek primarja tinduna li tfal ikollhom xi ħaġa ma tkunx normali. Anka eżempju jien niftakar l-mami ġieli. Sal-mami kienet tajba ħafna, imma kienet eżempju tħobb tagħmel lil-lunch jinnaf bin-Nutella dejjem bin-Nutella. Jew darba eżempju kelli il-bottle bir-Red Bull. I mean, teacher normali, as in, I would question it jekk jiena teacher ikolli tifla, jew naraħħa bla lunch eżempju, meta kont ikkommand in-nanna, kien hemm manka kien hemm momenti fejn kont inkun imdejqa ħafna ġieli bkejt għal xejn. Anka darba niftakar il-teacher nsaqsija, miss xi tkun meta taħraq xi ħaġa fuq marfa, tagħmel bottle u tagħmel il-foil qudiem il-klassi għax kellna science. U she just shrugged me off and she never asked me tipo how do you know this? Anka jekk rajta minn fuq film. Tipo I would ask kif qed tara daw il-films. Jista' jkun li qas it-teacher ma kienet taf. Jista' jkun ma nafx. Mela tlaqna?